La darba jemmen li l-bniedem għandu jkun fiċ-ċentru tal-politika, il-Partit Nazzjonalista ma jridx ħares biss lejn is-saħħa fiżika iżda wkoll lejn is-saħħa mentali. U għalhekk li gvern ġdid nazzjonalista jara li titneħħa l-istigma li għandu l-Isptar Monte Carmeli kif ukoll li kull min ikollu bżonn jidħol fi sptar isib post attrezzat blodda li tixraq għażminijiet tal-lum. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg waqt intervista telefonika li saritlu fuq Net FM meta kienet jitkellem dwar il-proposta tal-partit immexxi minnu li jinbena sptar ġdid għas-saħħa mentali. Biex inkomplu fil-riforma li aħna għandna fis-ħsieb tagħna li nagħmlu jekk il-poplu jagħtina fiduċja, waħda mill-punti huma dawk li niftħu sptar ġdid fil-prossimità tal-Isptar Mater Dei. Mella allura ħanqegħdin nintegraw is-saħħa mentali mal-kumplament tal-mod ta' kif aħna nagħtu kura lil persuna fil-bżonnijiet tagħha. Bernard Grieg qal li l-Partit Nazzjonalista ippreżenta diversi proposti wara li ltaqa' man-nies u mal-stakeholders kollha fis-settur u dan għax jemmel li s-suġġett tas-saħħa mentali u importanti ħafna, partikolarment issa li qed taffettwa aktar nies bl-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Kompla li u għalhekk ukoll li gvern ġdid nazzjonalista jara li nħoloq Dipartiment tal-Emerġenza speċifiku u adattat għal min ikollu bżonnijiet ta' saħħa mentali. Mistoqsi minn Erel Kutajjar dwar il-mod kif ix-xandir tal-Istat spiċċa magna ta' propaganda fidejn il-gvern ta' Roberta Bela, Bernard Grieg qal li ħafna mhux jaqblu mal-mod kif dan qed isir u fakkar kif anke deċiżjonijiet tal-awtorità tax-xandir qed jiġu injorati. Jekk verament irridu nipproteġu lil dan il-pajjiż, jekk verament irridu nipproteġu dritt illi nitkellmu ma' wkoll id-dritt illi dak li jintqal minn partit politiku li huwa b'saħħtu, il-Partit Nazzjonalista huwa b'saħħtu u għadu b'saħħtu. U allura anke li kieku kien partit żgħir, jekk hemm dikjarazzjoni, dik id-dikjarazzjoni għandha tiġi rrapportata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-importanza li l-partit jissaħħaħ internament fil-waqt li jiġġedded u jinfetaħ ħalli jagħti spazju veru lil kulħadd. Madankollu qal li fil-Partit Nazzjonalista trid tinbidel l-attitudni biex jirriġenera ruħu fl-idejat. Dan huwa l-partit li rid nara, partit illi jirriġenera ruħu fl-idejat, li jirriġenera ruħu wkoll fil-policies, li jirriġenera ruħu wkoll fil-persuni li jkomplu jidħlu biex flimkien ma dawk illi hemm ikomplu jsaħħu l-partit, però wkoll jirriġenera ruħu bl-attitudni u bil-mod kif iħares lejn il-politika u lejn in-nies illi bl-ebda mod ma jiġġudika lil persuni u iwarrabhom fil-ġen. U dwar l-iżvilupp u l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li dawn jimxu id fit għax fil-waqt li l-iżvilupp raġonevoli u wieħed mill-fatturi importanti biex l-ekonomija tal-pajjiż tkun tista' timxi l qudiem dan m'għandux isir għad-dannu tal-ambjent rurali, urban u oħrajn li kull wieħed u waħda minna ngħixu fihom.